Kumpaniji u negozji se jkunu inċentivati biex jitejbu l-effiċjenza fil-produzzjoni tal-enerġija. Dan permezz ta' skema maħduma bejn il-Malta Enterprise u l-Aġenzija responsabbli mis-sostenibilità tal-enerġija l-konservazzjoni tal-ilma. Daniel Azzopardi, kap eżekuttiv tal-Aġenzija, spjega kif se taħdem l-iskema li għalija hemm ivvotati 5 miljun euro. F'kull każ irid ikun hemm investiment mill-privat minn tal-inqas 15,000 euro. Bisaħħa ta' din l-iskema ser issir permezz ta' teknoloġija li ħadgawdi minn tax credits li varjaw between 45% u 65% biex inxtar teknoloġija biex isir recycling ta' sħana. B'mod partikolari din hija skema maħsuba għal lukandi, sptarijiet u binjiet kummerċjali mdaqsa fejn hemm domanda kbira għall-enerġija s-sena kollha. Dan huwa wkoll eżerċizzju li tejjeb il-kompetittività tal-investituri, speċjalment fis-swieq internazzjonali, għaliex eventwalment inaqsu l-ispiża tagħhom marbuta mal-enerġija, xi ħaġa li tnebbaħ il-Gvern biex joħroġ aktar skemi bħal dawn immirati biex jgħinu lin-negozji. Given li 66% tal-elettriku huwa konsmat fl-industrija, l-iskop tagħna hu li nkomplu nżidu skemi varji għall-spektrum kollu tal-industrija minn micro sa non SMEs. Huwa